Fost bosta proġetti mill-Ene Malta li se jsaħħu l-affidabilità tas-sistema elettrika f'pajjiżna, miċ-ċentru tad-distribuzzjoni fil-Marsa saħal Qormi ġew moddija żewġ cables ta' 132 kV. Dan fi proġett mill-Ene Malta b'investiment li diġà laħaq il-100 miljun euro bilan li tissaħħaħ id-distribuzzjoni ta' elettriku. L-inġinier responsabbli mill-proġett Alistair Camilleri spjega kif dawn il-cables se jiżdiedu mal-infrastruttura ġdida ta' cables ta' voltaġġ għoli ta' iktar minn 100 km li mill-2014 bdew jintużaw b'aktar minn 216 il-konnessjoni ġdida. Camilleri saħaq li biex jitgħadda cable ta' dak it-tul kien hemm bżonn ta' proċess twil u preparamenti. Kien hemm bosta diffikultajiet, ovvjament ridna ngħaddu minn ġol basement ta' dan l-istazzjon, ridna ngħaddu minn ġo walk-through culvert, niżlu minn ġo xaft vertikali fond 15 metru u mina twila li tisbokka ġo ħal-Qormi. Ġifieri r-riski kienu li waqt il-ġibda jista' jmur xi ħaġa ħażina kemm fil-cable, kemm fil-winches li qed jinġibdu jistgħu jweġġgħu n-nies. Permezz ta' din is-sistema qed jiżdiedu r-rotot alternattivi għad-distribuzzjoni tal-elettriku li jkunu utli ħafna f'każ ta' xi ħsarat jew emerġenzi biex titreġġa lura l-provvista tad-dawl. Dan il-proġett u biss parti minn pjan sħiħ li se jkompli jagħmel is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna waħda iktar affidabbli. Ħanagħmlu estensjoni ta' distribution centers ġodda, fosthom hemm distribution center kbira il-Kappara ħanestenduha, qed nestendu ħal-Far, DC, qed nestendu wkoll il-ħsieb li nestendu Paċeville u Marsa Scala. Ġifieri dawn kollha ħajkunu qed itejbu s-servizz għall-konsumaturi tagħna fil-lokalitajiet fil-viċin.